Qabel ma nagħlqu għal dan il-weekend jien nixtieq nirrakkuntalkom storja ta' familja grazzi għal ġemma.gov.mt. Ħallaqakom mal-membri kollha tal-familja u mbagħad nirrakkuntalkom naqra xi ġralhom. Ħanibda billi laqakom mar-raġel tal-familja, Tony. Fil-fatt Tony jaħdem f'restaurant bħala manager għal qalbu ħafna fuq il-post tax-xogħol għax fil-fatt huwa persuna soċjevoli immens u fil-fatt toħob jiltaqa' man-nies u x-xogħol tiegħu tieħ iċ-ċans li jiltaqa' man-nies. Tony miżżewweġ lil Mendi taħdem f'negozju tal-familja fil-fatt missier Mendi għandu ħanut żgħir tal-merċa u hi taħdem hemmhekk u tinżel tgħin lill-missiera. Tony u Mendi għandhom tifel jismu Jake, għandu ftit iktar minn 11-il sena, beda s-sekondarja. Tony huwa wieħed mill-iktar persuni li jħobb jixtri affarijiet online għax peress li huwa fissat fuq il-gadgets jaf li mill-online jirnexxielu isib deals tajbin ħafna, jirnexxielu jsib gadgets li b'mod normali forsi għandu bżonn iktar flus biex jixtrihom. Il-mara tiegħu Mendi tħobb tixtri online ukoll, però Mendi meta tiġi biex tixtri online tuża kard partikolari li tuża għall-affarijiet online biss u din il-kard partikolari fiha iżżomm limitu żgħir ħafna ta' flus xi ftit iktar minn 100 euro biex bekk tnaqqas iċ-ċans li tkun misruqa online jew inkella tiġi scammed online bil-kard tagħha. Tony meta jiġi biex jixtri online juża l-kard normali tiegħu, pratikament li hija illinkjata mal-account fejn tidħollu il-paga. Il-mara tiegħu Mendi lil Tony kemm il-darba qaltlu li jeżistu l-scams, però Tony kull darba jaqleb għajnejh u jgħidilha li l-scams lilu qatt mhu se jolqtuh u qatt mhu se jaqa' vittma ta' xi scam. Ma tantx ħareġ ta' hero, għax ftit tal-ġranet ilu Tony irċieva messaġġ mill-bank fejn qaluli li għadha kemm inxtara ammont ta' 600 euro online li hu ma kienx għamilhom. Pratikament irrealizza li xi ħadd kien saraqlu d-dettalji tal-kard tiegħu u pratikament xtara online bil-valur ta' 600 euro. Għall-ewwel lill-mara tiegħu Mendi ma rridx jgħidilha, ma rridx jurija li kellha raġun, però mbagħad ovvjament ma setax ma jgħidilix. Ħafna xogħol, ħafna nkwiet għal Tony għax kellu jimla ħafna karti, imur lassa bir-rapport biex imbagħad ovvjament jistenna biex jerġa' jieħu l-flus lura u jittama li jirnexxielu jieħu l-flus lura. Il-moral tal-istorja, grazzi għal ġemma.gov.mt huwa li jekk kemm il-darba inti tħobb tixtri online għandek titlob li jkollok kard separata minn dik li tuża b'mod kontinwu li hija llinkjata b'mod dirett mal-account fejn jidħollok il-paga biex hekk inti tkun qiegħed tnaqqas ir-riskju li tkun vittma ta' scam online. Jekk kemm il-darba trid tikseb iktar informazzjoni tkabbar l-għarfien tiegħek dwar ix-xiri online kif ukoll l-użu tal-ATM u kif tista' ma tkunx vittma ta' affarijiet li mhumiex korretti kemm online kif ukoll fl-ATM, idħol fis-sit ta' ġemma.gov.mt u hemmhekk għandek issib numru ta' artikli li jgħinuk tkabbar l-għarfien tiegħek dwar is-suġġett.